Nida programm tal-lob diġitali dwar l-edukazzjoni finanzjarja għat-tfal li se tħeġġhom ukoll jieħdu sehem f'kompetizzjoni għall-aħjar kunċett tal-isien tal-logħba tal-edukazzjoni. Il-logħba bl-isem ta' Money Monsters se tgħin lit-tfal biex jifhmu l-importanza tal-ippjanar f'ħajjithom. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Kullett Santa Clara f'San Ġwan ġie spjegat li l-logħba inħolqot minn 3 studenti li llum huma professjonisti. Valeria Homoljova, Chantel Saliba u Sean Powell kienu taw prototipi tal-logħba aktar kmieni din is-sena u l-kwalità tant kienet eċċellenti li l-kampanja ġemma daħlet f'kollaborazzjoni mal-Ministru għall-Edukazzjoni biex din tkun żviluppata għal użu edukattiv. Rebbieħa tal-ewwel jew it-tieni post fil-kompetizzjoni se jkunu jistgħu jbidlu kunċett fil-prototip tal-logħba biex eventwalment tinħoloq pjattaforma edukattiva u diġitali dwar il-kapaċità finanzjarja. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Caruana tkellmet dwar l-importanza li nagħtu tagħlim ta' ħilietna lil uliedna f'kuntest ukoll ta' riformi importanti li qed isiru fis-settur edukattiv. Nalmuhom jagħmlu għażliet finanzjarji għal matul ħajjithom. Allura permezz tal-logħba qed nagħmlu lil uliedna valuri importanti illi ħajkunu qed jgħinuhom fil-ħajja tagħhom biex ikunu ċittadini iktar tarbin. Il-Ministru għat-Titjib tat-Tfal Michael Falzon faħħar din l-inizjattiva u appella l-iktar inizjattivi ta' dan it-tip sabiex minn etajiet żgħar nagħmlu lit-tfal tal-iskejjel dwar l-importanza tal-għarfien u l-kapaċità finanzjarja. Is-saħħa tal-Ministeru tal-Edukazzjoni hawnhekk ħankunu qegħdin nilħqu tfal u żgħażagħ ta' pajjiżna li nagħmluhom minn kmieni kemm importanti li wieħed jagħmel l-għażliet it-tajbin.